Fil-Għargħur u fil-Gżira tlestew żewġ toroq oħra li kienu parti mill-ewwel kuntratti li ħarġet Infrastruttura Malta bħala parti mill-investiment fl-infrastruttura fit-toroq Maltin u Għawċin fuq medda ta' 7 snin. Triq Caravaggio u Triq Nazju Ellul huma biss żewġ toroq minn 290 triq li nkopru żewġ kuntratti li tħabbru matul l-ewwel sena ta' dan il-proġett. L-Inġinier u Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, Fredrick Azzopardi, qal li l-maġġoranza tat-toroq mill-ewwel kuntratt li nħareġ huma lesti, filwaqt li x-xogħol għaddej ġmielu fuq toroq li jkopru it-tieni kuntratt. Il-Kap Eżekuttiv tenna li x-xogħlijiet li qed isiru mhumiex biss dawra bl-asfalt. Fuq dawn it-toroq ta' dawn iż-żewġ tenders biss, kif ikunu lesti, nkunu anki għamilna il-fuq minn 200 kilometru ta' bankini. Iġri mhumiex biss asfalt, ħafna drabi ngħidu isma' t-toroq huma it-tarmak huwa l-asfalt, le mhuwiex biss. It-toroq ukoll jinkludu bankini, imma jinkludu wkoll kilometri sħaħ ta' servizzi taħt l-art. Azzopardi qal li apparti dawn it-toroq qed isiru diversi xogħlijiet ta' manutenzjoni fuq toroq jew żoni li jkollhom bżonn intervent. Fosthom triq il-Buqexrem fil-Vgura li kienet ilha ma tintmess għal snin twal. Mhux biss aħna qedna dawn ix-xogħlijiet u daqshekk, anke aħna għaddejjin qed jinstab li pereżempju ikun hemm areas jew toroq oħra partikolari li hemm bżonn intervjenu fuqhom. Allura ma ngħidux dik il-lista u daqshekk. U jekk nagħti eżempju, l-eżempju tad-Dib pereżempju area sħiħa 9 toroq ġewwa l-Mosta. Il-Ministru għall-Infrastruttura BORG saħaq li l-pandemija mhux talli ma fixklitx il-ħaddiema ta' Infrastruttura Malta, iżda dawn sabu x-xoqqa f'Moxtaq biex iżidu r-ritmu. Dawn it-toroq qegħdin jitlestew matul dawn il-ġimgħat u propju l-sfida tal-pandemija mhux talli ma fixklitx talli forsi anke f'dar rigward ix-xogħol żdied, ir-ritmu żdied għaliex kien hemm inqas nies fit-toroq, kien hemm inqas inkonvenjent għal min ikun qed jaħdem. Ovvjament Infrastructure Malta u l-kontratturi tagħha ħadu wkoll opportunità sabiex iżidu r-ritmu minħabba li n-nies kienet qiegħda toħroġ inqas barra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.